L-għaqda tal-istudenti tal-mediċina wkoll laqad b'mod pożittiv il-ftehim tal-Gvern mal-Barts Medical School. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-għaqda Gabriel Ellul spjega kif wara laqa mas-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern kienu ċarati numru ta' mistoqsijiet li l-għaqda kellha dwar dan l-investiment. Jidher li fil-bidu tħassib ta' din l-għaqda kien marbut mal-użu ta' riżorsi li jużaw huma bħal-isptar Mater Dei. Iżda kien assigurat li Barts Medical School se tkun qiegħda tiffoka l-aktar dwar il-faċilitajiet il-ġodda. Aħna nilqgħu dan l-investiment b'lenti pożittiva, nemmnu li se jkun investiment tajjeb għal pajjiżna, aħna ħankunu ottimisti b'dan l-investiment. Gabriel Ellul qal li dan l-investiment se jagħmel minn pajjiżna ċentru ta' eċċellenza fil-qasam mediku. Dan fil-waqt li se jżid il-postijiet tax-xogħol. Aħna bħala studenti ovvjament qed inħarsu li niggradwaw nispiċċaw naħdmu kemm f'Malta kif ukoll min irid immur jaħdem barra minn Malta. Nemmen li opportunità bħal din ħatejna biex f'pajjiżna ikun iktar opportunitajiet ta' xogħol. Ovvjament nixtiequ naraw li tiġi implementata b'mod tajjeb u għalhekk bħala assoċjazzjoni se nkunu qegħdin f'kuntatt dirett mal-Onorevoli Fern fix-xhur u snin li ġejjin biex naraw nagħtu semna biex dan il-proġett ikun tassew suċċess. Ellul temm jgħid li sħubija mal-privat fl-Isptar ta' Għawdex u fl-Isptar San Luqa għandha tejjeb ukoll is-servizzi tas-saħħa li jingħataw f'Malta.